Il-kurja tal-Arċisqof inbidlet f'restorant kbir imħejja apposta mill-volontira tal-Caritas li f'jum il-miliet għażlu li flok iqattaw il-ħin mal-familji tagħhom jagħmlu l-ikla tal-miliet ma' dawk li m'għandhom lil ħadd ma' min iqattaw dan iż-żmien ta' festi. F'Malta hawn mijiet ta' persuni li jgħixu fis-solitudni. Għalhekk kull sena il-Caritas torganizza ikla tal-miliet apposta għal dawk li f'jum il-miliet ma jkollhomx ma' min imorru. Kif jispjegalna Andre Bonello, wieħed mill-organizzaturi ta' din l-ikla. Dawn ħossuhom waħedhom kelli telefonati pereżempju li nies ilhom ma jħorġu għal dawn l-aħħar 3 xhur, 4 xhur u dawn in-nies iħossuhom waħedhom, ġifieri mhux sejrin jiklu ġo restorant, sa jisservew l-ikel, sa jingħataw xiklu, sa jingħataw il-ħelu, imma sa jiġu f'ambjent ta' familja. Għal din l-ikla marru kważi 400 persuna. Wieħed mill-kurituri tal-kurja inbidel fi kċina. U Markassar ukoll mill-Caritas kien ilu jipprepara mill-5:30 ta' filgħodu. Prattikament niftħu l-ikel, insaħnuh, insajru, naraw li kollox ħajjeb xi kif suppost, naraw kif ħanqasmu għax aħna kċina mbagħad hemm is-section tal-waiters, għandna volontiera li xogħolhom jitkellmu biss man-nies għax dawn huma nies li jiġu hawnhekk biex jgħidu kelma ma' xi ħadd. Ħafna preparamenti minn qabel. U b'kollox mal-100 volontier għamlu din l-ikla possibbli. Fosthom Anġlu Fenek li ta' 77 sena huwa l-aktar volontier anzjan. Ħafna minnhom il-miliet għalihom huwa solitudni u aħna nġibuhom hawn biex inferħuhom. Għandna iktar minn 400 u sodisfazzjon kbir li qed tgħin il min għandu bżonn. Kull min mar l-ikla intlaqa b'tazza ċikkulata sħuna. L-ikel kollu fosthom ħobs, soppa, majjal bil-patata tal-forn u deżerta ingħata lil Caritas minn benefatturi. Lil Katja Cortis, volontira ta' 27 sena, staqsejniha jekk tħossx li tkun qed titlef meta flok l-ikla mal-familja tagħha tmur ikla ma' nies li ma tafx. Jiena naħseb li meta kont żgħira l-familja tiegħi tatni ħafna valuri, tatni ħafna fer, u nħoss li issa huwa żmien li jiena nagħti dan lura lil xi ħadd ieħor, ma nħossniex li qed nitlef laqas xejn. F'Malta, is-solitudni hija problema reali u din l-ikla tal-Caritas toffri ftit ferħ lil dawk li matul il-bqija tas-sena ma jsibu faraġġ u wens minn ħadd.